F'sentejn, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta investit 213 miljun euro fit-toroq Maltin. Din is-sena, l-entità għandha pjanijiet li twettaq proġetti li jammontaw għal 110 miljun euro. Permezz ta' dawn il-fondi governattivi u Ewropej, Infrastruttura Malta qiegħda twettaq proġetti kbar kemm f'toroq arterjali kif ukoll f'toroq rurali. Is-sena l-oħra sar investiment ta' 64 miljun euro fuq toroq arterjali f'aktar minn 14 proġett. Dan fil-waqt li l-entità għaddejja bl-investiment estensiv tagħha ta' 700 miljun li ser jara l-bini mill-ġdid tat-toroq residenzjali fuq medda ta' 7 snin. Permezz ta' dan l-investiment fl-ewwel sena biss tlestew 130 triq. Sa dan it-tant, palissa għaddej ix-xogħol fuq 50 triq oħra u fi żmien li ġej se jibda x-xogħol fuq 150 triq oħra. Dan apparti xogħlijiet kontinwi ta' manutenzjoni f'diversi toroq flimkien ma' interventi urġenti minħabba ħsarat li jinqalgħu. Minkejja dan, l-investiment mhux isir biss fuq it-toroq, iżda s-sostenibilità qiegħda tiġi mħarsa bil-pontijiet tal-mixi u r-roti u tħawwil ta' eluf ta' siġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.